F'Malta kollox sejjer wartu żgħar. Jew għall-inqas hekk qed jgħid il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat f'diskors li għamel il-ħadd filgħodu f'attività politika fiż-Żurrieq. Fid-diskors tiegħu Muscat tkellem dwar diversi suġġetti, inkluż l-ekonomija, l-edukazzjoni, is-saħħa u l-ambjent li fi kliemu kollha sejrin tajjeb ħafna. Spikka fost oħrajn l-applaws qawwi li rċieva mill-attivisti laburisti ma li Joseph Muscat qal li huwa raġel tal-kelma tiegħu. Kif wedna u l-kelma tagħna żammejnija u se nkomplu inżommuha għalhekk Malta ottimista għalhekk. Dan intqal b'referenza għal qasam tal-enerġija propju fl-istess xahar li fih Joseph Muscat kien wieħed li se jkollu l-power station ġdida tal-gass mibnija u lesta, tant li kien rabad din il-weda ma' riżenja tiegħu. Ix-xogħol tal-bini ta' din il-power station sissa għadu ma bediex. Joseph Muscat kellem ukoll dwar l-iskema ta' beħ ta' passaporti li minkejja l-kritika qawwija anke minn ġurnali internazzjonali, Muscat jiddiskrivija bħala sors ta' għejra għal pajjiżna. Għandna programm ta' ċittadinanza b'investiment li huwa l-għejra tal-pajjiżi kollha tal-Ewropa. B'referenza l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-11 ta' April li l-Partit Laburista kien se jipposponi, iżda mbagħad biddel femtu wara pressjoni mill-Oppożizzjoni u l-maġġoranza tal-Maltin, il-Prim Ministru kellu dan xi jgħid. Meta terġa' tinkiteb l-istorja kemm ħajġi mfakkar il-jum tal-11 ta' April meta l-ewwel darba f'pajjiżna ħajkunu qegħdin jivvutaw iż-żgħażagħ ta' 16-il sena wkoll. F'diskors li fih kompla jfaħħar ix-xogħol li qed jagħmel hu bħala Prim Ministru, Joseph Muscat kellu kliem negattiv għall-Oppożizzjoni. Dan der ukoll mill-kummenti ta' diversi deputati li iktar kmieni mfexxew f'attakki kontinwi fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Iżda l-Joseph Muscat Malta tinsab ottimista u l-poplu Malti fi kliemu qed jieħu lura l-ġid li kien imwiegħed għax afda fil-Partit Laburista.